L-avukat Stephen Tonnelowell iddeskriva l-emendi fil-liġi dwar sekwestri u friżar ta' assi personali meta jitqajmu suspetti dwar illegalità finanzjarja li tresqu fil-Parlament it-tnejn mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard huma pass fid-direzzjoni tajba. F'opinjoni fuq it-Times fil-ħarġa ta' tlieta, Tonnelowell tenna li l-inizjattiva ċara tal-Gvern hi importanti biex tissalvagwardja l-għodot kollha kontra ir-reati finanzjarji. Fl-istess ħin l-avukat li għandu esperjenza vasta fil-qorti kriminali għalli bekk ukoll jibqa' jitħares il-prinċipju fundamentali ta' proporzjonalità anke ma' drittijiet tal-bniedem sa meta persuna tkun għaddejja minn proċeduri kriminali u tkun għadha meqjusa innoċenti sakemm tinstab ħatja. Dr. Tonnelowell qal li l-applikazzjoni tal-liġi kriminali għandha tkun b'lingwanti biex jiġu rispettati wkoll id-drittijiet umani bi proporzjonalità mal-istess pubbliku fuq in-naħa l-oħra. Saħaq li n-nuqqas ta' dan il-bilanċ huwa primarjament ir-raġun ewlenija għaliex pajjiżi individwali jinstabu ħatja mill-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem fi Strasburgu. L-avukat enfasizza li l-att tal-prevenzjoni tal-ħasil tal-flus li ddaħħal fl-1994 ġie emendat xejn inqas minn 27 darba ħafna drabi biex jintlaħqu l-obbligi internazzjonali ta' pajjiżna. U waqt li fil-maġġoranza dawn kienu sforzati, kien hemm xi okkażjonijiet fejn leġislaturi entużjasti żejjed tilfu l-perspettiva tal-prinċipju tal-proporzjonalità u l-bilanċ. Kompla jgħid li s-sitwazzjoni attwali fil-proċeduri legali tagħna dwar reati finanzjarji sfortunatament mhux tirrifletti dan il-prinċipju kardinali għaldaqstant qabel ma dak li qed jiġi propost mill-Ministru Attard. L-emendi quddiem il-Parlament dwar sekwestri jew rikavar ta' assi minn reati kriminali għandhom fil-fatt lan li jintlaħaq tali bilanċ ġust. Tonnelowell semma kif sal-lum l-assi kollha jiġu friżati irrelevanti jekk għandhomx konnessjoni ma' reati in kwistjoni jew le u dan b'dannu għal terzi, inkluż raba u ħaddiema f'postijiet tax-xogħol għalli kien hemm każi fejn il-prosekuzzjoni tinsisti fuq ordni ta' iffriżar meta lanqas ikun hemm prova ta' dħul minn kriminalità. Fost l-oħrajn l-emendi jesiġu li jitnaqqas il-perjodu tal-validità tal-ordni ta' sekwestru bin-nofs għal terminu wieħed ta' 6 xhur waqt li fil-każ ta' friżar ta' assi għandu jiġi determinat li ma' proprjetajiet jew ammonti ta' flus għandhom jidħlu fl-ordni maħruġa mill-qorti.